Il-librerija presidenzjali ġewwa l-Palazz ta' Sant'Anton hija msemmija għal poeta Malti li serva wkoll fl-irwol ta' President, jiġifieri Anton Buttigieg, u sservi sabiex tagħti dinjità akbar lil ktieb Malti. Kull librerija hija importanti. Librerija hija depożitu ta' ruxma ta' informazzjoni u għerf li ħafna drabi jibqa' bejn il-qoxriet tal-ktieb u ma jiġix assorbit minn ċertu nies. Il-kultura li jkollok librerija anke ġod dar, jien naħseb hija ħaġa importanti għaliex anke tajn li t-tfal jitilgħu qalbu fil-kotba, ħaġa li verament illum il-ġurnata bil-teknoloġija diġitali, bil-mobiles u hekk, saret inqas popolari. Però meta konna żgħar aħna konna naraw kif se nakkumulaw il-kotba ħalli tkun tista' tfittex ġo fihom. Fl-2016 f'Diċembru kont riċiviment u dak iż-żmien intqajt mal-eċċellenza tagħha l-President Marie-Louise Coleiro u x'inettila li naħdem il-libreriji qalt li kienet ferħana x'kienet qed tibni din kollezzjoni ta' Melitenzja u li xtaqet tagħmel din librerija fil-Palazz ta' San Anton. U għalt li dak iż-żmien kienu qed jgħinu anke l-Akkademja tal-Malti biex tibni din kollezzjoni u offrejtilha qedtilha kellimni qedtilha ngħinukom biex nikklassifikawhom u nikkatalogawhom. Żammet kelmita fil-fatt imbagħad fit-22 ta' April ta' sena ta' wara konna ffirmajna Memorandum of Understanding aħna u l-Akkademja tal-Malti biex inkunu l-kustodji ta' din il-librerija. U dikinhar ukoll kienet inaugurata l-librerija u ġiet imsemmija għall-Anton Buttigieg. Naħseb kienet ideja tajba ħafna li tissemma l-Anton Buttigieg għax mhux apparti li kien politiku u serva l-Malta u anke kien President ta' Malta, kien ukoll poeta. Allura vera kontribwixxi anke għall-isem Malti u naħseb kienet ideali li din il-librerija tiġi msemmija lih. Il-librerija tal-Palazz li imbdiet mill-predeċessuri tiegħi kellha għan fis-sens li dak li jkun min irid ifittex min irid isib xi ħaġa speċjalment ħafna minnhom huma militenzja huma fuq dak li għandu jaqsam ma' Malta. Però jiddispjaċini ngħid li hawnhekk prattikament kważi ma jiġi ħadd. Il-kotba li npoġġu hawnhekk li nakkwistaw biex npoġġu fil-librerija nagħmluhom biex dak li jkun ikollu bżonn jagħmel ir-riċerka u jsiba, aħna ġieli li ġew hawnhekk u nfittxu l-istaff tiegħi ġieli li ġew nsibu nfittu xi affarijiet, għalkemm naġa ngħidlek it-tendenza llum hija li tmur fuq l-iPad u tfittex l-affarijiet hemmhekk. U rrid nammetti hija xi ħaġa iktar ta' malajr u iktar faċli biex tagħmilha. Però s-sabiħ tal-kotba li jibqgħu hemmhekk hija xi ħaġa kbira. Għalhekk ftit huma dawk li forsi jtolbu l-permess biex jiġu hawnhekk ħalli jaraw xi kotba. Nixtieq li min interessat u jkun irid jagħmel riċerka hawnhekk għaliex lebel għal kollha jinformana u aħna ntuħ il-permess biex jiġi hawnhekk u jagħmel il-ħin li għandu bżonn u l-kumdità kollha, air condition, għandek il-skrivanija, għandek il-kotba u dak li jkun jista' jieħu l-ħin tiegħu biex jagħmel dak li jrid jagħmel. Għandna posti ieħor apparti l-Biblioteka Nazzjonali li hija bil-liġi tilqa' il-depożitu legali, kull awtur u pubblikatur huwa bil-liġi irid jiddepożita żewġ kopji mill-kotba tiegħu. Għandna posti ieħor fejn qed tinżamm il-melitenzja biex inżommu l-patrimonju Malti. Apparti minn hekk il-President jista' jkun ukoll meta konna qed nikkatalogaw hemm ċerta kotba li nqabdu hemmhekk, pereżempju ma jkunux minn awturi Maltin jew pubblikaturi Maltin, imma jkunu awturi barranin u kitbu wkoll fuq Malta. Allura dawk qegħdin hemmhekk ukoll inqabdu hemmhekk ukoll. Illum hemm kollezzjoni kbira il fuq minn 2300 ktieb. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu
lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.